Ħasbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik laqqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik tok tfarfar la mara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żomm, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Persew u l-mostruża Medusa. Darba waħda kien hemm żagħżugħ jismu Persew. Ommu kienet mara sabiħa ħafna. Missieru miet meta kien għadu tarbija u għalhekk Persew u ommu kienu jgħixu weħidhom fid-dinja. U s-sultan kattiv tal-pajjiż kien imġennen biex jiżżewweġ lil-om Persew, imma kull darba li kien jistaqsiha din ma kienx taċċetta. Wiċċu imqiet u mgħaddab xejn ma kien joġobha. Persew spiss kien jaqbes għal ommu meta s-sultan kien ikun se jaqbad jirrabja. Għalhekk is-sultan ħaseb kif se jeħles minn Persew. Jum fost l-oħrajn is-sultan ordna lil Persew imur iżuru fil-palazz. Lill-ommok m'għandejjaqix aktar, qallu, imma b'kundizzjoni waħda. Trid iġġib li ras il-mostru Medusa fuq platt. Noqgħod ar-rida tiegħek, wieġeb Persew, ftit jew wisq imriet u telaq il-barra. Medusa u Huta kienu mostri tal-waħx insejħin gorguni. Flok xar fuq rashom kellhom ħafna srieb. Kull min kien ħares lejn wiċċ Medusa kien minnu fih isir tal-ġebel. Persew kien jaf li kien se jkollu bżonn għajnuna biex jirbħilha, għalhekk mar iżur wieħed għaref. Tajt kelma li nieħu lis-sultan ir-ras ta' Medusa fuq platt. Persew qallu. Kemm inti blaħ, għatalu kliemu l-għaref. Iżda lil Persew taħtarka. Tant kienet tleq li Persew seta' jara x'bija tiegħu fiha. Meta tiġi biex toqtol lil Medusa, u ssih l-għaref, tħares lejn wiċċha uża din bħala mera. Mbagħad tal Persew xabla b'xafra tal-kristall b'saħħitha biżżejjed biex taqta' ras Medusa barra. X'nurtot. Fl-aħħar qallu, Medusa hija mostru tassew perikolus. Ħajkollok bżonn ukoll elmu li jagħmlek inviżibbli. Par sandli bil-ġwienaħ ħalli tkun tista' ttir u borża tal-fidda sabiex titfa' rasa fiha. Fejn nista' nsibhom? Staqsih Persew. Mur għand it-tliet sħaħar li jgħixu fid-del tal-Muntanja Atlas. Dawk għandhom biss għajn waħda bejniethom. U hekk mhux se jkun diffiċli biex taħsadhom minn wara. Persew ringrazzja lil ħabib tiegħu u telaqalhom it-triq. Nisma' l-passi, qalet waħda mis-sħaħar malli wasal Persew. Oħra ħatfet lajn. Ma jien nara l-ħadd, wersqet. N-ewwel ħanara waħda jien, newħet oħthom l-oħra. Erġgħet qed tisma' l-passi. Ma rridx naħsadhom.